Mix-xahar li ġej l-impjegati li se jaħdmu fis-servizz il-ġdid tal-call center li se joffri servizzi marbuta mal-kura primarja se jibdew bit-taħriġ tagħhom biex sa frar il-call center jibda jopera b'mod effiċjenti. Ta' kuljum se jkun hemm 8 rappreżentanti jieħdu t-telefonati tal-pazjenti u jaqdu bosta tal-biet, kif fisser il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Kura Primarja Renzo De Gabriele. Jekk iċċempel in-numru ħajjgħidlek inti tixtieq tagħmel appuntament, allura ħadd tgħaddi għall-call center. Tixtieq informazzjoni li stess għall-call center. Però jekk inti tixtieq imbagħad taqbad ma' ċentru tas-saħħa għaliex inti għandek bżonn forsi tkellem xi professjonist biex jtik xi parir, jew għandek bżonn forsi li inti tkellem lil xi ħadd partikolari fuq servizz li jingħata hemmhekk, inti allura ħadd tgħaddi hemmhekk, ma allura qed jinqasam. L-ikbar pis li se jerfa' l-call center se jkun dak marbut mal-appuntamenti li Minn Frar mhumiex se jibqgħu jsiru dirett b'telefonati liċ-ċentri tas-saħħa iżda se jgħaddu f'idejn il-call center biss. Pereżempju jekk inti tittieħu xi testijiet tad-demm bl-appuntament, jekk inti għandek bżonn forsi tagħmel xi riċetti bl-appuntament, jekk inti għandek bżonn forsi ir-riżultati biex inti it-tabib jispjegahomlok bl-appuntament. Għandek l-X-rays, ġifieri l-appuntamenti kollha wieħed ikun jista' jċempel dan in-numru u jsirlu l-appuntament neċessarju. Il-call center se joffri appoġġ 24 siegħa kuljum għaliex għalkemm il-ħinijiet tal-ftuħ se jkunu bejn is-7 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija, min iċempel wara dawn il-ħinijiet se jaqbad maċ-ċentri tas-saħħa. Dan is-servizz ġdid flimkien mal-ftuħ taċ-Ċentri tas-saħħa ġodda fosthom taħal Kirkop li mistenni jibda jiffunzjona fis-sena li ġejja se jagħmlu s-sistema tal-kura primarja iktar effiċjenti.